L-impressjoni li l-ġustizzja f'dan il-pajjiż tiddependi minn xi inkjesta pubblika hija waħda żbaljata, bbażata fuq it-tixrid inġust ta' miżinformazzjoni. Dan intqal mill-avukat Daniel Attard f'intervista ma' News li għadha il-Parlament ivvota fuq il-mozzjoni għall-ġustizzja fil-każ ta' Gianpaul Sofija. U din il-ġustizzja minn xiex tiddependi? Din tiddependi biss mill-qrati tagħna. U allura biex issir ġustizzja u ma tħares lejn wiċċ u minnu u fejnu hemm biss strument legali wieħed. U dik hija l-inkjesta maġisterjali. Dr. Attard sostna f'dan il-każ kif jiġri fi kwalunkwe inċident ieħor l-inkjesta maġisterjali bdiet u għadha għaddejja. Sa jiena ninaqat mal-appell tal-Prim Ministru illi qed jgħid isma' din l-inkjesta għandha tintemm malajr kemm jista' jkun biex iva in-nies jitresqu l-qorti kull min involut jitressa l-qorti u jaffaċċja l-proċeduri kriminali għax allura mbagħad mhux tab xejn ir-rabja tan-nies li jgħidulek isma' kif għadu ma tressaq ħadd. Però rridu nifhmu illi biex jitressaq xi ħadd il-qorti hemm biss strument wieħed u dik hija l-inkjesta maġisterjali u l-ebda inkjesta pubblika ma tista' twassal għal prosekuzzjoni. Dr. Attard spjega wkoll x'inhuma l-funzjonijiet ta' inkjesta pubblika. Inkjesta pubblika qed hemmhekk biss biex tidentifika u tindirizza permezz ta' rakkomandazzjonijiet xi nuqqasijiet amministrattivi fl-awtoritajiet jew fl-istituzzjonijiet tagħna. F'dan il-kuntest, Dr. Attard osserva li inkjesti pubbliċi mhumiex in-norma iżda l-eċċezzjoni. Fil-fatt saru biż-żewġ inkjesti pubbliċi fl-istorja u qed nirreferi allura għal dik wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u inkjesta pubblika ngħid Fażulla li kien ħatar Edefene Kadambi fuq insistenza tal-Fred Sant meta kien hemm l-abbużi fis-sistema tal-biljetti tal-linja. Dr. Attard spjega li anke fil-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia toħroġ id-differenza netta bejn il-funzjoni u l-għan ta' inkjesta maġisterjali u dawk ta' inkjesta pubblika. Għax kien biss wara l-inkjesta maġisterjali illi tresqu l-mandanti, l-eżekuturi u dawk illi ġabu l-bomba f'pajjiżna għal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u mhux wara l-inkjesta pubblika. Dr. Attard ikkonkluda li għalhekk l-inkjesta maġisterjali għandha l-odda kollha meħtieġa biex tara li ssir ġustizzja sħiħa u effettiva u biex kull min b'xi mod jew ieħor kellu farka responsabbiltà għal mewt ta' Gianpaul Sofija iħallas temilu.